Dawn l-ideali huma diffiċli li ngħixuhom f'kuntest ta' dinja diffiċli. Alla l-imbierek bagħat lill-ibnu biex jurina kif f'din id-dinja diffiċli kapaċi nibqgħu mixin lejn l-ideal tal-ħolqien. Hekk Ġesu urina kif għandna ngħixu l-imħabba f'din id-dinja magħmula diffiċli mit-tfixkil ta' ġewwa fina u ta' madwarna. Ġesu għexa fl-għotja tiegħu innifsu, fil-maħfra, fil-ġenerożità ma' minu dajjef, fil-paċenzja biex jgħallem lil min kien għażel bħala dixxiplu tiegħu. L-għażla għall-loġika divina li semmejna fuq trid tkun maquda mal-għażla li dan il-valur irridu ngħixuh kif għallimna il-Mulej Ġesu. Ma tistax tgħix imħabba vera biss b'loġika umana li tkun maqtuwa minn Alla. Iżda fuq il-loġika Kristjana tat-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu. Għandna episodju fil-ħajja tal-Mulej Ġesu meta din l-għażla tidher ċara fil-kuntest tal-pjan ta' Alla għaż-żwieġ u l-familja. U ġie affrontat minn grupp ta' Fariżej li kellmuh fuq id-divorzju. Ġesu juri fit-tweġiba tiegħu li imweġġa. Ir-raġuni tal-weġa tiegħu kienet tixbaħ lil dik ta' Alla fl-għażla li jagħmlu Adam u Eva. Il-Fariżej iktar emnu li jistgħu jibnu soċjetà aħjar jekk tiġi bbażata fuq il-possibilità tad-divorzju milli jekk tibniha fuq l-istabilità ta' żwieġ. Erġajna għad-deċiżjoni fundamentali għan-nisrani. Nemmen u nimxi fuq il-pjan u l-loġika ta' Alla fil-ħolqien għal għaqda sħiħa bejn raġel u mara li jsiru ġisem wieħed. Jew fuq il-loġika umana maqtuwa minn Alla li tinsab fit-tkissir ta' din l-għaqda permezz tad-divorzju. Ir-realtà ta' madwarna fejn soċjetajiet għażlu din il-loġika umana twassalna biex nieħdu deċiżjoni personali. Irridu naraw jekk soċjetà bid-divorzju tagħtix ġejjieni aħjar lis-soċjetà aktar milli tibniha madwar stabilità ta' żwieġ u tinvesti fiha biex tibniha. F'dan in-nisrani m'għandux jibża li jkun differenti minn ħsibijiet oħrajn għaliex jaf li anki jekk ikun waħdu quddiem id-dinja ma jkunx waħdu quddiem Alla. Hija ta' konsolazzjoni kbira li jkun għamel din l-għażla quddiem Alla anki jekk ikollu iħallas dan il-prezz. In-nuqqas ta' Adam u Eva huma immarkati diġà minn pjan ieħor ta' Alla biex jerġa' jiġbidhom lejh. Issa l-għażla ta' Alla trid tiġbor lill-bniedem li issa huwa midneb u jħobbu hekk u jagħmel pjan li jresqu lejh f'din il-kundizzjoni. Il-weda ta' Alla lil Noe arawni jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom tfisser patt ġdid ta' Alla mal-bniedem li kapaċi jitfixkel u jitneb. Ġesu li ġie mibgħut mingħand Alla l-Missier f'din id-dinja li hija imperfetta, għallimna u rina li iktar ma pritka dan il-pjan ta' Alla f'kollox, iktar kien juri l-imħabba tiegħu lejn dawk li jfallu fih biex ikunu jistgħu jirritornaw lejn it-tajjeb. Meta Ġesu lil mara li nqabdet fl-adulterju ma kkundannajiex imma qalilha biex ma tidnibx iżjed u juri l-imħabba ta' Alla l-Missier lejn dawk li jonqsu biex jagħtihom ċans ħalli jerġgħu jittamaw fih. Aħna
bħala dawk li mixjin fuq il-passi ta' Ġesu, irridu nimxu fuq il-passi tiegħu anki f'dan. Iktar ma' żwieġ ta' koppja jkun sabiħ, iktar għandha tħossha msejħa biex tħares b'imħabba lejn dawk li qegħdin ibatu mill-falliment ta' żwieġ tagħhom u tagħti s-sem tagħha biex tgħinhom. Jekk dan il-pjan kien tant ċentrali għal Mulej, nistgħu ngħixu r-Randan din is-sena madwar dan il-pjan biex il-koll nagħtu s-sem tagħna ħalli dan iseħħ. Nixtiequ nagħtukom xi suġġerimenti kif ngħixuh. Għamlu il-meditazzjoni tal-ħajja miż-żewġa tagħkom madwar il-kwalità tal-imħabba li ħarġet mis-salib ta' Ġesu. Għaqdu l-ħajja miż-żewġa tagħkom iktar qrib tal-Mulej Ġesu bil-quddies regolari tal-ħadd bit-talb ta' kuljum. Għaqdu l-penitenza tar-Randan mal-ħajja ta' żwieġ tagħkom. Aħdmu kontra dak li qiegħed ifixkel l-imħabba tagħkom. Ibdew kunu xhieda ta' żwieġ tagħkom kullimkien bla mistħija. B'ritratt tal-mara jew tar-raġel tagħkom jidher fuq il-post tax-xogħol. Titħlux f'diskors li waqqa il-ħajja ta' żwieġ u ħafna drabi il-mara għaċċajt. Ma nistgħux nimmaġinaw mod isbaħ illum kif niċċelebraw ir-Randan milli nibdew nagħtu s-sem tagħna biex insaħħu iż-żwieġ u l-familja u nibnu kultura f'pajjiżna madwar dan il-pjan ta' Alla. Naqsmu magħkom il-missjoni biex nitolbu lil Alla l-Missier flimkien ma' Sidna Ġesu Kristu bl-interċessjoni ta' Sittna Marija biex nibnu dan il-pjan b'qima lejn Alla l-Missier. Natukom il-barka pastorali tagħna b'kurran tal-ġid mis-sema.